Mela, il-niġiġa sartej u nofs ġewwa il-kju fiċ-ċirka wa temperatura qed timmarka 31 u laqqas bissa dwar jidher vapur. X'in ikkuntattjajna l-Go Channel qalilna li għandkom hawn vapur anzi wieqaf. Konsekwenza il-ħsarat tagħhom qed ibbagħtuhom aħna mill-ħin tagħna wara li qed li satej u nofs ma nafx kemm fadlilna iżjed għax kif qed ngħidlek għadu qas jidher vapur ieħor. Il-kju ġifieri sar tista' meta titħares ġifieri lejn il-lukandi ta' wara il-kju huwa enormi. Sar tista' jibqgħu jidru l-karozzi. Da ovvjament jiena xi wasal taw kienu xi 11 xi ħaġa ġiġa kont qed nistenna ħdej l-ewwel lukanda. Nista' nimmaġina x'hemm iktar il fuq wara satej. All right, ġi vapur ta' mhux qed ngħidu ma ġi xejn, però l-affarijiet qegħdin bil-mod ħafna. Naħseb jiena nkun turist ngħid tal-ewwel u tal-aħħar hawnhekk.